Policenza u Luisa. Dawn huma żewġ fkieren pazjenti residenti fiċ-ċentru tar-riabilitazzjoni li Nature Trust għandha fi Xrop Laġin. Hawnhekk huwa sptar tal-annimali li jgħixu fis-selvaġġ. Il-bibien ta' dan iċ-ċentru nfetħu f'Novembru wara ħolma li saret realtà. Il-President Eżekuttiv ta' Nature Trust, Vince Attard, għalli ċentru sar bis-saħħa ta' €2 miljun fondi Ewropej. Għalli minn Novembru tiġa daħlu ma' 60,000 persuna biex jaraw mill-qrib il-ħidma li ssir mal-annimali. Propju konna bdejna bil-bifkiren wara ftit konna żidna d-dnifel, ovvjament ħlejja oħra li jgħixu f'Malta bdew jiżdiedu bħalma kena l-kamaleonti, bħalma kena frifet il-lejl u anki srib lokali u għalhekk inħasset jeħtieġa li niftħu għal dawn l-annimali kollha. Llum meta fil-bidu konna bdejna biss b'xi 30 telefonata fis-sena, llum il-Wildlife Rescue tagħna tirċievi mal-1200 telefonata li hemmhekk nilqgħu l-annimali feruti biex dawn indewuhom u narġgħu nitilquhom fis-salvaġġ. Bħal Policenza u Luisa, it-tnejn f'tanka lihom u li huma l-iktar annimali li ilhom jiġu rikoverati hawn, hemm oħrajn li qed jistennew li jieħdu saħħithom biex jintelqu fl-abitat tagħhom. Bħalissa għandna numru kbir ta' fkieren, minn hawn nirringrazzja s-sajjida wkoll u l-forzi li ġibunna u anki n-nies li ċemplunna, fkieren li jew tlaqtu minn dajes jew belaw sunnar jew anki tkebbu f'xolfa jew xbiki oħra, għandna numru ta' qnifet li jew nstabu morda jew nkella weġġaw fil-kampanja tagħna u issa meta tibda l-heatwave nistennew numru kbir ta' frifet il-lejl li minħabba n-nixfa jibdew jaqgħu u jkollhom bżonn hydration biex dawn kunu nistgħu nieħdu ħsiebhom ħalli jarġgħu jkunu b'saħħithom. Biżla fuq xogħolhom numru ta' studenti dew l-qniefet li nġabru minn Nature Trust. Dan iċ-ċentru jiddependi ħafna mill-volontier. Għandna volontira li joħorġu biex isalvaw l-annimali, għandna oħrajn imbagħad li hawnhekk jibda l-kura għax dan huwa sptar tal-annimali fejn flimkien mal-veterinari jsiru jingħataw il-mediċini li hemm bżonn, l-ikel li hemm bżonn jitnadfu kuljum it-tankijiet jew l-gadgets. Is-Sur Attard għalli ċ-ċentru qed ikun ukoll ta' attrazzjoni għat-turisti li jmorru jaraw ix-xogħol li jsir. ċentri bħal dawn jinsabu kemm fil-Mediterran u mad-dinja u jibqgħu kalamita għal dawk li jħobbu l-annimali u l-ħarsien tagħhom.